Il-preżentatur tal-podcast satiriku Maximilian Vassallo bat kwerela lill-pulizija u talaba tinvestiga u tieħu passi fil-konfront ta' Maureen Labandero wara filmat ippubblikat fuq Facebook. Fih allegat li huwa pedofolu. Fil-kwerela Vassallo qal li kemm il-darba laqajnejha l-inċidenti simili. Iżda f'dan il-każ qal li nqabżet kull linja. Fil-kwerela Maximilian qal li Labandero kompli tkabbar il-ħuġġieġa ta' kummenti kontrih. Saħansitra qal li taċ tifhem li għandhom jiċċekkjaw lil bintu. Il-filmat twil 6 minuti ġi xerjat bosta drabi wassal għal miet ta' kummenti u reazzjonijiet. F'dan il-filmat, il-mara oġġezzjonat għal dik li sejħet ossessjoni li għandu l-preżentatur għal persuni trans. F'momenti partikolari fil-filmat Labandero qalet ma tridx tkun psikologu biex tinduna li inti tħobb it-tfal Max waqt li talbet lill-pulizija biex tinvestiga. Mingħajr ma daħlet fil-mertu tal-każ, l-avukat Dr. Rebecca Merċieqa saħqet ma' TVM News li hemm differenza bejn ċajt u qlajiet. Meta aħna qed ngħidu xi ħaġa dwar xi ħadd u nallegaw bħalli kieku hija vera, ġifieri persuna hija tant, hemmhekk dak huwa kumment libellus għax inti qed tinforma qed tgħid pubblikament li persuna huwa xi ħaġa li taf li mhuwiex. Bad min-naħa l-oħra għandna iċ-ċajt jew il-kummedja, is-satirika, fejn hemmhekk tidħol iktar il-libertà tal-espressjoni, fejn wieħed qed jagħmilha ċara li hawnhekk qed niċċajtaw. L-avukat Merċieqa sostniet li ħafna drabi n-nies tieħu bħala vanġelu dak li tara fuq il-medja soċjali. Personalment din ħajjitha tista' tiġi affettwata ħafna. Tendenza li meta naqraw xi ħaġa online nieħduha bħala verità anke mingħajr ma niċċekkjaw. U dawn in-nies imbagħad anke fuq il-livell personali jibdew iħossuhom forsi medda. Serjament, mhux biss mill-persuna li tkun għamlet allegazzjoni, iżda anke forsi minn persuni li jsegwu dik il-persuna li tkun għamlet dik l-allegazzjoni u jibdew ġejjin ċertu theddid. Dr. Merċieqa spjegat li każijiet bħal dawn jistgħu iwasslu għal reat kriminali jew għal livell ċivili. F'dan il-każ pereżempju jista' jkollok kemm ir-reat kriminali, ġifieri wieħed jista' mbagħad jinforma lill-pulizija dak li jkun sar jew intqal dwaru għand min wasal dan il-messaġġ kif ukoll it-theddida reali x'inhi. U hemmhekk jiġi moħluq ir-reat kriminali. Minnaħa l-oħra mbagħad azzjoni ċivili għandek sena biex tintavola livell. Temmet tajt li barra minn xtutna l-kunċett ta' stand-up comedy ma jitteħiġ daqshekk personali għax jekk xi ħadd ma jaqbilx ma' ċertu kontenut jieqaf isegwi. Madankollu, għamlita ċara li hemm baħar jaqsam bejn meta jkollok udjenza u qiegħda tiċċajta l sija żmien u intenzjoni li tkisser lil xi ħadd.